Merħba tfal! Il-ktieb li se naqraw illum jismu L-Asfur li hemm fil-wied. Huwa miktub minn Terry Muscat b'disinji ta' Sue Flask. Ejjew naraw fuq x'inhu dal-ktieb. Darba waħda ġew Wiċċkejken kien jgħix għasfur żgħir ta' kulur kannella b'sidru aħmar. Kien jismu Pizzu. Pizzu kien uħobb jgħix ġo siġra li ħadd ma jista' jersaq leha. Kien hemm safar oħra li xtaqu jmorru fuq dik is-siġra sabiħa kollha frott. Pizzu kien isaffaru jgħajjad sakemm jitilqu. Jekk xi tfal jersqu qribu kien jibda janni u jgħajjad sakemm jitilqu. Pizzu kien dejjem hemm fuq is-siġra waħdu, jiekol xi dud jew ħniex li jsib. Imma ħadd ma kien jersaq leh. Darba sfura ridet tagħmel il-bejta fuq is-siġra ta' Pizzu imma l-xejn. Kellha tmur fuq siġra oħra. Ħadd ma baqa' ħabib tiegħu għax ma kienx jaqsam mal-oħrajn. Is-siġra rieda għalih biss. Imma darba waqt li kienet itir biex isib l-ikel, ġie raġel xwejja u beda jqaċċat is-siġar. Is-siġra ta' Pizzu tqaċċet ukoll. Kemm għamel f'qalbu Pizzu hekk kif ra s-siġra mqaċċta? X'kien se jagħmel issa? Żgur li ħadd ma kien se jgħinu. L-għasafar l-oħra kienu kollha ħbieb ta' xulxin, imma ma kellux ħbieb. Kien waħdu bla dar. Għasfura twajba ridet tgħinu. Marret ħdejhu stednitu jmur ħdejha fuq is-siġra tagħha. Pizzu ħa gost ħafna u ma qalx le. Pizzu nduna li dejjem irridu naqsmu li jkollna mal-oħrajn. Inkella ma jkollniex ħbieb. Kemm kien aktar ferħan issa li kien għamel il-ħbieb. U bekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. Mela tfal, issa ħanorikom kif tagħmlu xi ħaġa bħal din. Din tista' tintuża biex jekk eżempju għandkom xi bitħa jew tmorru f'xi ġnien, tagħmlu waħda bħal din. Mbagħad tħallu l-ikel tal-għasafar ġo fiha, iddendluha ma' x'imkien u l-għasafar jistgħu jiġu u jieklu minnha. Ħanurikom kif tagħmluha. Mela sempliċiment għandna bżonn biċċa kartonċina għal qiegħ tagħha, għandna bżonn naqra spag biex inkunu nistgħu ndendluha, u għandna bżonn lolly sticks bħal dawn. Għandna bżonn il-kollha biex inkunu nistgħu nwaħluhom. Mela l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu noħorġu ftit minn dawn il-lolly sticks jistgħu jkunu ta' kuluri differenti ħalli tiġi jisbaħ. Ngħidu nħorġu 5 eżempju. U nagħmluhom ħdej xulxin. Jekk tidwa ikbar, ovvjament tista' tagħmluha ikbar. Kemm tagħmlu iktar minnhom. U mbagħad naqtaw il-kartonċina żejda li għandna fil-fatt jiena ħanżid oħra li tiġini naqra ikbar. Naqbdu l-imqas, noqogħdu dejjem attenti u naqtaw il-kartonċina iż-żejda. Sewwa. Mbagħad naqbdu l-kollha u nqedduhom ħdej xulxin. Hekk. U waħluhom bil-kollha, sewwa. U meta tridu nħallu naqa' żmien biex tinxef. U mbagħad nibdew naqbdu stikek oħrajn. Eżempju jistgħu jkunu l-istess kulur. U nagħmluhom hekk, nagħmlu 2 weqfin u 2 fuqhom minn din. Sewwa, u nibqgħu sejrin hekk, forsi nagħmlu din il-ħaġa
għal xi 6 darbiet sakemm ikollna speċi ta' kaxxa. Mbagħad sempliċiment irridu naqbdu l-ispak. U naqtaw 4 biċċiet ta' tul simili. U mbagħad norbtu l-ispak mal-ġnub ta' din il-kaxxa. Din ovvjament tkun imwaħla u rridu nistennew il-kollha tinxef. Ma jien ħanurikom fuq din l-istikka. Xaġek? U nagħmluha mal-4 naħat differenti. U mbagħad kemm naqduhom nagħmlu għoqda fuq il-fuq tagħhom u hekk ikollna xi ħaġa bħal din. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li oġbitkom din l-istorja, insellmilkom u narakom darb'oħra.